Min xettiċiżmu u biża dwar l-ekonomija ta' pajjiżna, illum qed nesperjenzaw aktar pożittività u ċertezza. Sostna dan il-konsulent finanzjarju Robert Borg waqt il-programm One News Breakfast. U kien qed jirreaġixxi għad bassir tal-Kummissjoni Ewropea għal ħarifa li nnota li Malta se jkollha l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha taż-żona Ewro. Is-suċċess li qed jinkiseb illum huwa differenti ħafna minn dak li kien qed jiġri fi żmien amministrazzjoni preċedenti. U dan ġara fil-passat meta rajna li pajjiżna kien qiegħed dak li sejħ excessive deficit procedure, però illum qegħdin naraw sitwazzjoni fejn fil-waqt li l-ekonomija qed tiżdied brata maġla, din is-sena qegħdin nipproġettaw żieda ta' aktar minn 4% meta l-medja hija ta' 1.6% fl-Ewropa. Fl-istess waqt naraw sitwazzjoni fejn id-deficit nieżel. Allura, ir-raġuni hija li dan it-tkabbir dan ir-ritmu ekonomiku ġej il-maġġoranza tiegħu mis-settur privat. Is-sena li għaddiet it-tkabbir ekonomiku kien jeċċedi s-6%, dan meta l-medja Ewropea kienet ta' 1.7%. Borg stqar li dan għandu effett li qed jinħass fost in-nies. Illi ġej għal fatt illi l-ekonomija żdiedet ilha likwidità. Il-ħaddiema tagħna, l-investitur tagħna għandu iktar flus fl-ekonomija, allura l-ekonomija qed iddur aktar u qed tikkrea aktar xogħol. Qed jiġu kreati aktar impjiegi, qed iżdied iktar l-investiment. Il-konsulent finanzjarju Borg saħaq li l-impjiegi mas-settur privat huma importanti għax iwasslu għal tkabbir sostenibbli. Kellu wkoll kliem ta' tifħir għal proġetti kapitali fi sħubija bejn il-gvern u l-privat. Ġifieri wieħed iħares kemm ħajġu absorbiti wkoll flus mill-iskema taċ-ċittadinanza. Wieħed jitkellem ukoll fuq proġetti kapitali fejn tidħol l-edukazzjoni, fejn jidħlu l-isptarijiet tagħna. Li dawn kollha huma proġetti kapitali illi ħajkomplu isaħħu il-settur privat l-infiq fil-pajjiż u l-investiment fil-pajjiż. Fuq kollox ir-riżultati li qed jinkisbu huma bla preċedent għalkemm il-fiduċja f'Malta ma tonqosx ħadd ma basar dan is-suċċess. Jien nemmen li ħadd ma basar li l-ekonomija tagħna wara li nbidel il-gvern ħadd iżdied b'dan ir-ritmu. Anzi, naħseb kien hemm element ta' xettiċiżmu, pessimiżmu illi dan mhux se jintlaħaq. Però bil-inċentiv li l-gvern nieda, bil-fatt li żamm il-kontinwità għaddejja, bil-fatt li ma labx mat-taxxi tal-pajjiż, bil-fatt anzi illi naqqas it-taxxi għal kull naħseb settur fl-ekonomija.